Il-kundanni, id-berik, il-bulettini, il-gazzetti, il-ġunta, il-qniepen, is-sfafar, il-miżbla, l-interdet. L-interdet hija sensiela ta' 6 dokumentari li se jxandru kull nhar ta' tlieta fid-9 ta' filgħaxija fuq One. L-interdet 62 sena minn meta nħareġ mill-Knisja fuq il-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien Don Mintoff u l-eżekuttiv kollu tal-Partit Laburista fost oħrajn. L-interdet li kien wassal għal ħafna dbatijiet għal ħafna familji Maltin. L-interdet teba' sewda fl-istorja politika ta' pajjiżna. Kull min iħaddam prinċipji soċjalisti jew kien jivvota lil Partit Laburista kien ikun meqjus li qed jagħmel dnub mejjed. Id-dokumentarju L-interdet b'riċerka u kitba ta' Mark Farrugia se jkun minsuġ filmati u ritratti li se jkunu qed jidhru għall-ewwel darba. Se nibdew l-ewwel billi naraw x'kien l-isfond tal-ġrajja li ħankunu qegħdin nitkellmu dwarha. Imbagħad se naraw kif u għaliex ingħata l-interdet. Se naraw ukoll x'kien ifisser l-interdet fil-ħajja ta' kuljum ta' ħafna Maltin u Għawċin. Se jkollna diskorsi tal-Perit Don Mintoff u anke interventi tal-Arċisqof Mikil Gonzi. Se jkollna intervisti ma' numru ta' akademiċi mill-Università ta' Malta u anke riċerkaturi oħra. Se jkollna wkoll interventi u intervisti ma' nies li jgħixu l-interdet jew nkella nies il-raba tagħhom jgħixu l-interdet. Is-6 episodji tad-dokumentarju L-interdet jixxandru kull nhar ta' tlieta fid-9 ta' filgħaxija fuq One.